L-istatistika pubblikata mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS għas-servizzi msejjaħ Child to Parent Violence turi li għall-ewwel 6 xhur tas-sena ġew irrappurtati 91 każ fejn ulied kienu involuti fi vjolenza fuq il-ġenituri tagħhom. Il-maġġoranza tal-każi riferuti kienu jinkludu abbuż emozzjonali jew abbuż fiżiku. Mistoqsija minn One News jekk kienx hemm tfal żgħar jew żgħażagħ li wettqu dan, Colette Farrugia Bennett, il-manager tas-servizz offrut mill-Aġenzija Appoġġ qalet li jaħdmu ma' tfal ta' bejn it-13 u l-25 sena li wettqu dawn l-atti biex jasserixxu kontrollu poter fuq il-ġenituri u meta din it-tip ta' mġieba hija esklusiva fil-familja. Jirriżulta li llum iżjed ġenituri qed ifittxu l-għajnuna meta wliedhom jabbużaw u jwettqu vjolenza fuqhom. Farrugia Bennett żiedet tgħid li għalkemm fl-aħħar snin qed jaraw aktar każi simili ma jfissirx li din sfida ġdida u għatfadal ħafna ġenituri li jsibu diffikultà jieħdu xi tip ta' azzjoni fil-konfront ta' wliedhom speċjalment meta dawn ikunu akbar fl-età. Jirriżulta mill-istess statistika li 63% tal-każi huma l-ommijiet li jispiċċaw vittmi ta' wliedhom. Farrugia Bennett tgħid li jista' jkun hemm varji raġunijiet għal dan. Jista' jkun li l-ommijiet iħossuhom aktar imbeżżajn minn din it-tip ta' vjolenza waqt li hu fatt ukoll li f'numru ta' każi ulied abbużivi fuq il-ġenituri aktar xikunu esperjenzaw xi abbużi bejn il-ġenituri infushom fil-passat. L-abbuż mit-tfal fuq il-ġenituri u forma oħra ta' vjolenza domestika. L-istatistika tal-FSWS turi li f'50% tal-każi fl-ewwel 6 xhur tas-sena l-ulied vjolenti kellhom bejn l-40 u 59 sena fejn ħafna drabi jkollhom problemi oħrajn li jistgħu jkunu qed jikkontribwixxu u jagħmlu din is-sitwazzjoni aktar volatili bħall-abbuż mid-droga. Mistoqsija dwar x'tip ta' vjolenza tiġi rrappurtata fuq il-ġenituri, Farrugia Bennett qalet li f'każi ta' adolescenti jew żgħażagħ żgħar ħafna drabi dawn ikunu verbali, tkissier ta' oġġetti, imġiba diffikultuża u f'xi istanzi abbuż fiżiku. F'każi fejn l-ulied ikunu akbar fl-età ħafna drabi jaraw abbużi finanzjarji, theddid u intimidazzjoni fiżiku u anke tkissier ta' oġġetti.